tal-waqt tara l-Immanuel. Dal-waqt tara l-Immanuel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, eżis ħuti ninsabu f'dan żmien għaddejs tal-Avvent. Illum għandna il-festa ta' Qaddejs, hekk għad li mwaranġ huwa magħruf forsi huwa Qaddejs bla dubju kbejr ħafna u tajjeb kieku nsiru nafu aktar. Dan huwa San Ġwan tas-Salejb li twieled f'Fontiberos fi Spanja rib is-sena 1542. Daħal mal-Karmelitani ta' Medina del Campo. Santa Teresa ta' Ġesu ħeġġitu biex jitħabat għar-riforma tal-ordni u ndaħal għalija minkejja diffikultajiet kbar. Kiteb opri spiritwali berf kbejr fuq il-ħajja mistika, miet f'Oviedo fl-1591. San Ġwan tas-Salib bla dubju eżisħut il-ħajja tiegħu u l-kitbiet tiegħu huma ta' ġejt kbejr ħafna. Hekk forsi llum inħeġġiġkom sibu anke fuq l-internet is-Save Kit Rate fil-qosor il-ħajja tiegħu waqrawha għax huwa qaddis interessanti ħafna barra l-kitbiet tiegħu għad li mhumiex faċli ħanejdu hekk. Kiteb dak il-ktieb famuż The Dark Night of the Soul, il-lejl tar-ruħ, mhux hekk huwa ktieb ta' spiritwalità profonda u ta' ġejt kbejr għal min jaqraħu jifhmu sew. Nammetti li huwa ktieb titqejl biex wieħed jifhmu tajjeb. Sal-lum għadu jiġi studjat anke fil-letteratura Spanjola u ovvjament fl-Universitajiet Kattoliċi għall-erf spiritwali tiegħu kbejr. Kien dak li qal sentenza li baqgħet tissemma ħafna. Femm m'hemmx imħabba, poġġi l-imħabba u ssib l-imħabba kemm hi sabiħa. Femm m'hemmx imħabba toqgħodx tgerger u teqret kollu għal xejn. Poġġi l-imħabba u ssib l-imħabba. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija biex hekk il-Alla niftħula qalbna ħajfa wara bl-imħabba tiegħu. Għax jekk l-ewwel qabel kollox ma nkunux aħna li nagħmlu l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla, kif nistgħu nagħtuha għal xulxejn eżisuti. Ħanieqfu fi skiet u nitolbu maħfar lil Mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-irwieħ ta' ħutna Emanuel Gawċi u l-membri kollha mejtejn tal-familji Gawċi u Kamilleri. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna fis-saċerdot San Ġwan tas-Salib b'eżempju mill-isbaħ taċ-ċaħda sħiħa tagħna nfusna u ta' mħabba kbira s-Salib. Għamel li ngħixu dejjem bħalu biex naslu narawk wiċċ imwiċċ fil-glorja tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Jiena il-mulej Alla tiegħek, inwiżnek minn idek il-leminija u ngħidlek. Tibżax jiena l-għajnuna tiegħek. Tibżax Ġakob daqsxejn ta' dudu fl-art.
Intom bnedmin ta' Izrael, jiena l-għajnuna tiegħek, oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Izrael. Arani, jien nagħmel minnek romblu ta' driż ġdid, jaqta' u kollu snin. Int tidres il-muntanji u tfarrakom, u l-oljiet tagħmilhom tlief. Int idderrijhom u r-rieħ iġorrhom, u r-riefnu ixerridhom. Imbagħad int tifraħ fil-mulej u tiftaħar bil-qaddis ta' Izrael. Il-foqra u l-imsejknin ifittxu l-ilma u ma jsibuhx. Il-sinhom nixef bilaċ. Jiena il-mulej nismagħhom. Jiena Alla ta' Izrael ma ninsihomx. Xmajjar ta' ilma infawar fuq l-oljiet erja, wejjun f'nofs il-widien. Nibdel id-desert fadira ilma u l-art nixfa fejjun ta' ilma. Inxettel iċ-ċedri fid-desert, il-gazzi u r-rħan u s-siġar ta' żebbuġ. Intella iċ-ċipress fix-xari u magħhom id-dolf u l-bux. Biex hekk jaraw u jarfu, jaħsbu u jifmu wkoll li qiegħed il-mulej għamlet dan u l-qaddis ta' Izrael ħalqu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien il-mulej twajjeb u ħanin. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej tjubitu fuq kull ma għamel. Il-mulej twajjeb u ħanin. Kull ma għamilt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbieb tiegħek kollha. Is-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Il-mulej twajjeb u ħanin. Biex jarfu lill-bnedmin il-qawwa tiegħek u s-seb u l-ġmiel is-saltna tiegħek. Saltnatek isaltna żminijiet kollha, minn nisel għan nisel il-ħakma tiegħek. Il-mulej twajjeb u ħanin. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Attru smewit mill-oli, u raxxa xisħab il-ġustizzja, tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla, tassew ngħidilkom li fost uliet in-nisa ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista u b'dana kollu l-iżgħar wieħed fis-saltna tas-smewiet u akbar minnu. Minn żmien Ġwanni l-Battista sal-lum, is-saltna tas-smewiet il-bnedmin qegħdin jitħabtu bi sħiħ għalija u dawk li jitħabtu bi sħiħ jaħtfuha għax il-profeti kollha u li il-liġi ħabbru sa żmien Ġwanni u jekk tridu temnuni dan huwa Elija li għandu jiġi. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Forsi ġieli smajna min jgħidilna x'int tkun dieħel il-Knisja, ħalli ħajtek barra warajk jiġifieri. Forsi din mhix eżatta. Inħallu d-distrazzjonijiet warajna iva. Allura jista' jkun inħallu l-mowbajl fil-karozza. Jew tal-anqas nitfuh jekk ma nkunux ħanużawh kien nkunu ħanużawh forsi għal xi talb almenu nagħmluh u x'hekk. Nitfulu it-3G jew l-aċċess għall-internet biex ma jfixkinniex iż-żħuti ta'. Tinsewx li l-ispiritu ħażin ħajamel minn kollox biex ixkinna milli nkollna esperjenza tal-Alla u x'hekk. Però żħuti l-ħajja tagħna importanti li nġibuha magħna l-Knisja. Anzi jien ngħidilkom
kemm importanti li fuq idek il-waħda iżżomm ħajtek kif inhi, bis-sabiħ u l-inqas sabiħ tagħha ta' bħalissa. Fuq idek l-oħra dak li tgħidek il-kelma tal-Alla. U għalhekk iżissuti meta nisimgħu il-kelma tal-Alla kemm importanti li nisimgħu b'attenzjoni. Qisu xi ħadd qed jitfalek hekk pon ġawar fin f'idejk żgħir u tittoqgħod attent li ma titlef l-ebda waħda. Għax forsi dik il-waħda li taqa' tkun l-iktar waħda importanti għalik. Eżis ħuti, allura li tgħidu mulej xi tgħidlej biex imbagħad inkunu nistgħu naqduhom flimkien ħajti u dak li tgħid il-kelma tal-Alla. Kemm jagħmlilna ġik kieku naqbdu xi tendenza hekk li tkun laqtitna fil-qari u forsi nżommuha f'moħħna matul dik il-ġurnata. Pereżempju laqatni ħafna jien din is-sentenza ara tibżax jiena l-għajnuna tiegħek u l-mulej jerġa' jirrepetija aktar l-isfel. Jiena l-għajnuna tiegħek oraklu tal-mulej, il-feddej tiegħek, il-qaddejs ta' Iżrael. Eżis ħuti kull bniedem kif ikun onest miegħu innifsu ikollu ċerta biżgħat f'ħajtu. Xi drabi jekk nagħmluha naqra tal-bulijiet, jisna li ma nibżgħu minn xejn, però kien nkunu onesti magħna nfusna fil-fond, kulħadd ikollu ċerta biżgħat. U tajjeb li nkunu konxi ta' x'inhuma l-biżgħat tagħna eżis ħuti ta' x'kultant aħna nirreaġixxu għal dawk il-biżgħat billi forsi nagħmluha tal-bulis u dik mhix ħaġa sabiħa eżis ħuti ta'. Hekk nkunu jridu jisna naħbuhom dawk il-biżgħat li jkollna billi immorru l-estrem l-ieħor ma nkunux konxji tagħhom. U nistaqsu ftit lilna nfusna jekk jiena kif niddilja mal-biżgħat tiegħi. X'nagħmel quddiem il-biżgħat tiegħi? Il-min infittex għall-għajnuna. Fejn nirrikorri? Għand il-mulej jew x'imkien ieħor eżis ħuti. Kemm huwa sabiħ taż-żmien tal-Avvent. Jiena nistqar magħkom għalija forsi wieħed mill-iktar żminijiet li jogħġbuni matul is-sena. Qed nistennew il-Ġesu, qed nistennew jitwielet fil-maxtura, l-maxtura lesta hawnhekk, però l-maxtura l-oħra l-iktar waħda importanti ta' qalbi lesta jew tal-inqas forsi mhix lesta, imma qed inħejjija jew le. Qed inħejjija bil-verità jew le. Jew jiena hekk nieħu kollox for granted u x'hekk. Ġesu fil-Vanġelu qalilna u x'hekk ċaru tont. Ġwanni l-Battista huwa bniedem importantissimu għalilna Ġesu, imma li żar wieħed fis-saltna tas-Smewiet huwa akbar minnu, fost dawk li twildu minn nisa, ħadd ma qam akbar minn Ġwanni l-Battista u b'dana kollu li żar wieħed fis-saltna tas-Smewiet huwa akbar minnu għaliex. Għax li żar wieħed fis-saltna tas-Smewiet għandu l-grazzja li hija Ġesu. Għandu l-Ġesu li twieled f'qalbu. Issa tajjeb nistaqsu lilna nfusna, jien Ġesu twieled f'qalbi, jew irridu f'qalbi rridu jitwieled f'qalbi. Il-mixja tiegħi spiritwali tal-Avvent kemm qed naħodha bis-serjetà. Kemm jien għaċċan għal quddiesa għas-smigħ tal-kelma tal-Alla. Kemm qed nippjana li nagħmel qrara tajba eżis ħuti. Ma nafx nisrani nkun ta' jekk qabel il-miliet ma nitħejjix biex nagħmel qrara tajba. Qrara tajba mhux qrara tal-aġla eżis ħuti ta' żgur li l-parroċċi kollha l-knejjes kollha ikollhom ħin adattat għal qrar. Ħafna drabi forsi nqerru bl-aġla, hekk malajr. Jien il-qrar ta' bl-aġla nibża minnu, eżis ħuti. Għax qrara tajba titlob preparazzjoni. Jiena ninżel għall-kubtejja quddiem il-mulej u bil-umiltà ngħidlu mulej fiex aħna sejrejn. Il-kontijiet ma nagħmluhomx bl-aġla. Businessman il-kontijiet kemm joqgħod attent u qis u jerġa' jqis. Allura l-affarijiet tal-Alla għax nagħmluhom bl-aġla eżis ħuti. Ma jiswew nixta ġejt nagħmluhom bl-aġla. Imma jeħtieġ ninżlu għall-kubtejna quddiem il-mulej f'mument ta' tal, b'umiltà. Mulej, fiex aħna sejrin, kif inhi sejra ħajti? X'għandi bżonn nibdel f'ħajti, x'għandi bżonn nirranġa? Imbagħad ninżel għall-kubtejja quddiem is-saċerdot li jirrappreżenta l-Ġesu ta' mhux is-saċerdot qaddejs iżjed minni, imma s-saċerdot jagħtini l-grazzja li hija Ġesu, dan li qalilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. U x'hekk, is-saċerdot huwa strument f'idejn Alla biex lili tasalli grazzja speċjali. U x'hekk, il-grazzja tal-maħfra. Allura eżis ħuti jew nitolbuh bil-qalb il-mulej tal-lum. Biex l-affarijiet tal-Alla ma nagħmluhomx bl-aġla. Biex dik li qalilna Ġesu nżommuha f'moħħna llum, mhux hekk. Li qalilna Ġesu permezz tal-kelma tiegħu. Jien l-għajnuna tiegħek, il-feddej tiegħek,
il-qaddis ta' Iżrael. Però jekk naġlu fl-affarijiet tal-Alla, tal-affarijiet ma nħossuhomx, ma nħoss jiena li Alla hu l-għajnuna tiegħi li jiena għandi bżonnu, ma nindunax. Ħanitolbuh bil-qalb minn għall-mulej illum fil-festa ta' qaddis San Ġwan tas-Salib. Tafu x'għallimna hu fl-essenza tiegħu San Ġwan jgħallimna li Alla jfittex li jagħmlilna l-ġid b'kollox. Però l-aqwa mod li bih jista' jagħmlilna l-ġid tafu biex? Permezz tas-salib. Is-salib x'ifisser? Ifisser it-tbatija tagħna u d-dawl tal-grazzja fuq it-tbatija tagħna. Is-salib tagħna jfisser it-tbatija tiegħi meta ssir salib u nħalli lil Ġesu idawwa l-tbatija tiegħi. M'hemmx triq aqwa li bija Alla jibdilna minn dik tas-salib. Issa qudiem is-salib jien nista' naħarbu u nista' ngerger u neqret u nista' u x'hekk. Ovvjament ma nfittxux bidejja, imma mbagħad naċċettaħ minn idejn Alla, ngħidlu mulej uri l-qawwa tal-grazzja tiegħek fija u permezz tiegħi f'ħajti, però mod speċjali anke fis-salib tiegħi. Mu bil-wieqfa? Aħna u nfaħru l-Alla llum għaliex għoġbu jagħtina lil San Ġwan tas-Salib biex jurina t-triq li twassal għall-għaqda dejjem aktar sħiħa ma' Alla. Nitolbuh il-grazzja li nitalmu nożżu skiet u l-ġabra fost it-taqlejb u t-taħwit kollu tal-ħajja tal-lum. Tħalli qatt mulej il-Knisja tiegħek nieqsa minn qlub ġenerużi lesti li jħallu d-dinja u kull ma għandhom biex jgħixu ħajja ta' kontemplazzjoni u ta' talb għal glorja tiegħek kif għamel San Ġwan tas-Salib. Nitolbu. Għati lil dawk kollha li kkonsagraw lek ħajjithom biex jgħixu fi-skiet u l-ġabra bħal San Ġwan tas-Salib jisimgħu l-kelma tiegħek f'qalbhom. Nitolbu. Biddel fi ġranet kollhom dija lil jielmu dlama ta' dawk li jinsabu mġarbejn b'hemm u niked kbejr minħabba dnubiet tal-bnedmejn. Nitolbu. Daħħal fil-għena ta' dejjem lill-qaddija tiegħek ħutna li għalihom qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa u lil ħutna mejtin kollha li fuq l-art fitxew dejjem li jimxu warajk. Nitolbu. Nissel fi qlubna fidi soda koll entużjażmu li bla eda timbuttana għall-imħabba vera ta' Alla u taħutna il-bnedmejn. Nitolbu. Nkomplu minn qalbna li l-mulej nitolbu jagħtina x-xita, hekk nafdaw dit-talba tagħna f'idejn omna ta' pinu biex tressaqi quddiem Alla xi xitija barka eżisħuti, xitija ħajja. Però mhux ix-xita li ssaqqi l-art biss, dik ix-xita li ssaqqi l-qalb tagħna. Li x-xita ta' grazzi li nitolbuh lil Alla li jibgħat mis-sema f'dan iż-żmien tal-avvent fuqna, fuq l-eżistana, fuq Malta u Għawdex tagħna fuq id-dinja. Xita ta' grazzi mulej nitolbuk. Li nistu l-paċi, l-imħabba r-rispett, l-għaqda, il-fidi, it-tama, l-imħabba ta' bejnietna mulej. Din hija x-xita li wkoll għandna bżonn. Forsi iktar mix-xita l-oħra t-tnejn għandna bżonnu. Nitolbu għal paċi fid-dinja. Nsellmulkom eżis ħutna, anzjani, murda, persuni bi bżonnijiet speċjali, emigranti, dawk ħutna li tieħdu ħsieb persuni vulnerabbli. Nitolbu ħafna għalikom, nitolbu għal dawk ħutna li għaddejjin minn xi żmien diffiċli jew mudlan fil-ħajja. Nitolbu għal dawk ħutna li jsibu da żmien tal-miliet diffiċli huma ħafna dawk li jħossuhom weħedhom eżis ħuti, u għalhekk huwa d-dover tagħna li nsar il ma nħallu l-ħadd jħossu waħdu. Kulħadd għandu bżonn l-imħabba eżis ħuti. U nitolbu għal dawk li jitolbuna nitolbu għalihom. Ħanieqfu fi-skiet u lil mulej nofrulu t-talba tagħna. Mulej Alla li tista' kollox. Anqalna bl-eżempji sbieħ ta' San Ġwan tas-Salib biex bħalu nħobbu skiet u l-ġabra nkunu bħalu nies tas-sema u ta' Alla bi Kristu Siedna.
Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li juniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej il-ħżuniti u dinub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Ġwan tas-Salib biex il-ħajja tagħna tkun taqbel ma' dak li jitlob minna l-misteru tal-fidwa li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq nisu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li inti ħejjejt minn qabel u fetħinna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej nħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lielna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek
imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġwan tas-Salib u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Is-salib il-ktieb il-kbir jgħallimna żisħutej li bejn l-imħabba u d-tbatija rabta kbira ta' u x'hekk jiġifieri l-ikbar forsi l-ikbar att ta' tbatija, l-ikbar tbatija li qatt bata bniedem issir l-ikbar att ta' mħabba żisħutej. Alla magħmul bniedem ibati biex l-imħabba talla tissawwab fuq id-dinja. Hekk ukoll aħna id-tbatija tgħallimna nħobbu tas-salib mhux id-tbatija s-salib. Irid ikun hemm il-fidi. Ejjew għalhekk indur lejn Alla Missierna u bil-qalb ngħidulu, Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu l-għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għaddejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq lix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen.
dawwa. Ħanejdulu grazzi bil-qalb għal din l-Ewkaristija li l-mulej jeżisħut inqum bil-wieqfa. Grazzi, mulej, ta' dak kollu li tagħmel magħna. Ħanejdu bil-qalb. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. U Alla inti f'San Ġwan tas-Salib u rejtna b'mod tal-għaġeb xi jfisser għalina il-misteru tas-salib ta' ibnek fit-tieba tiegħek għatina li bil-qawwa tas-sagrifiċċju li ċċelebrajna nkunu fidili fir-rabta tagħna ma' Kristu u naħdmu għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet lil Madonna llum għadha kellha rrid nibdew in-novena tal-miliet fil-parroċċi tagħna ikun hemm in-novena hekk inħeġġeġ il kulħadd jagħmel ħiltu ħajjipparteċipa fin-novena. U dak 3 Ave Marijiet nixtieq nofrihom għal dawk fost ħutna Maltin Wawċin jinsabu mbedejn xi ftit biex hekk dal-miliet ikun ta' grazzja għalihom u ressaqhom lejn Ġesu, lejn il-maxtura ta' Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallef did-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. L-jum it-tajjeb lilkom ilkoll.